F'Mejju tas-sena 2008 kien hawn f'pajjiżna delegazzjoni mill-Kunsill tal-Ewropa. Waqt żjara fil-ħabs din id-delegazzjoni kienet qalet li fl-istess ħabs kien qed iseħħ numru konsiderevoli ta' traffikar ta' droga. Il-Gvern Nazzjonalista dak iż-żmien ma kienx qabel u kien wieġeb id il-każi ta' traffikar ta' droga fil-ħabs kienu limitati ħafna. Jirriżulta iżda bil-kontra ta' dak li kien qal il-Gvern dakinhar, bejn is-sena 2004 u s-sena 2011 kienu 400 l-priġunieri fil-ħabs ta' Kordin li jinqabdu taħt l-effett ta' droga. Inqas minn sena wara r-rapport tal-Kunsill tal-Ewropa, f'Marzu tas-sena 2009, il-Gvern imbagħad ippubblika rapport ta' inkjesta ta' bord li kien twaqqaf minnu stess. Fir-rakkomandazzjonijiet tiegħu il-bord appella lill-Gvern biex jieħu l-passi kollha meħtieġa biex tinġib fit-tmiema dik li kien sejjaħ bħala il-kultura ta' drogi fil-ħabs. Waħda mill-proposti kienet biex it-testijiet ta' droga fuq il-priġunieri jiżdiedu. Kien proposti li kull xahar minn 5% għal 10% tal-priġunieri kellu jsirilhom test ta' dan it-tip. Madankollu ċifri uffiċjali ppreżentati fil-Parlament mill-Ministru Carl Mifsud Bonnici juru illi din il-proposta ewlenija maħsuba biex tinġib fit-tmiema dik li jissejħet kultura ta' drogi fil-ħabs kienet għal kollox injorata. Fil-fatt kemm il-Ministru responsabbli mill-ħabs Carmelo Mifsud Bonnici sa mill-2008 it-testijiet ta' droga fuq il-priġunieri naqsu ta' kull sena. Fil-fatt fl-2008 kienu saru 600 minn dawn it-testijiet, iżda fl-2011 dawn niżlu għal 240, tnaqqis ta' 60%. Jirriżulta wkoll meta l-ħabs kien taħt ir-responsabilità politika ta' Tonio Borg qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali kienu jsiru iktar testijiet ta' droga fuq il-priġunieri minn kemm qed isiru llum taħt Carl Mifsud Bonnici. Konsegwenza tek, waqt li fi żmien Tonio Borg kienu 270 il-priġunieri illi ttestjaw pożittivi għad droga, fi żmien Carl Mifsud Bonnici dawn niżlu għal 130. Fost oħrajn fl-aħħar sentejn kienu biss 5 l-priġunieri li jittestjaw pożittivi għad droga, 2 fl-2010 u 3 fl-2011.